Bejn il-lejla u għada il-Partit Nazzjonalista qed ilaqqa l-Kumitat Eżekuttiv li qed jiddiskuti u japprova l-emendi għall-istatut ġdid tal-partit. Il-Kumitat Eżekuttiv huwa l-organu tal-partit li jfassal u jiddeċiedi il-politika tal-partit u jagħti direttivi meħtieġa għat-tmexxija tiegħu. Hekk kif il-Kumitat Eżekuttiv jadotta l-istatuti ġdid, ser jitlaqa il-Kunsill Ġenerali li jagħti l-approvazzjoni definittiva tiegħu. Id-diskussjoni li qed issir f'dawn il-jumejn hija meqjusa waħda storika għax se tkun qed tbiddel u ssaħħaħ l-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista wara r-riforma li kien nieda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija eżatt sena ilu. Il-proċess tar-riforma u tiġdid tal-Partit Nazzjonalista, inkluż l-abbozzar tal-emendi għal statut ġdid, tmexxa mill-eks Ministru Luis Galea. Naslu issa wkoll biex fil-140 sena tal-Partit Nazzjonalista nkunu qed nagħtu verament impulse ġdid b'saħħtu, innovazzjoni, rejuvenation u l-raqitti ġdid anka statutorju illi mbagħad iwassalna dalwaqt għal-kampanja elettorali illi nkunu preparati bl-iktar mod għaliha. Qed nistenna qatt ta' kuraġġ, qatt ta' ottimizmu, qatt ta' viżjoni. Il-poplu rridu ngħidulu aħna qegħdinaw biex jekk inti kollok fiduċja fina u meta trid aħna lesti biex inservuk għas-servizz tagħkom. Dan huwa eżekuttiv verament storiku u importanti għall-Partit Nazzjonalista għaliex ser ikompli il-proċess tat-tiġdid tal-partit. Dan huwa l-eżekuttiv li issa għandu għad-diskussjoni qudiemu abbozz finali ta' statut li ifisser dak kollu li l-Partit Nazzjonalista ilu jirċievi mill-eruq tiegħu. F'140 sena ta' storja din taf tkun waħda mill-akbar riformi fil-partit. Riforma determinanti biex jissawwar il-futur tal-Partit Nazzjonalista. Huwa propju għalhekk li dan l-eżekuttiv qed ikun ittimbrat bħala wieħed storiku li qed isir wara proċess wiesa' ta' konsultazzjoni anka ma' nies minn barra l-partit. Il-laqgħa qed titmexxa mill-President tal-Eżekuttiv Alex Perici Kalaxxone b'numru ta' membri jieħdu sehem fid-diskussjoni permezz ta' pjattaforma online sabiex jiġu assigurati d-distanzi soċjali imposti mill-awtoritajiet tas-saħħa. L-Eżekuttiv qed isir ukoll ftit tal-jiem biss wara li l-Partit Nazzjonalista diġà ppreżenta waħda mill-aktar bidliet importanti li tinkludi it-twaqqif ta' gruppi ta' azzjoni magħrufa bħala clusters.